Wara li t-Tnejn filgħaxija, l-Gvern Malti permezz tal-Ministru Owen Bonnici vvota kontra emenda tal-Oppożizzjoni mressqa mid-Deputat Jason Azzopardi li kienet tinsisti biex ġurnalisti Maltin ikunu protetti kontra l-ISLAPP, issa Direttiva Ewropea dwar dan saret aktar urġenti. Dan qalu il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa fi stqarrija li fiha ħabbar li t-tlieta stess u jikkomunika mal-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Frans Timmermans biex jinfurmah bl-aħħar żviluppi li seħħew fil-Parlament Malti, kif ukoll biex jżid il-pressjoni tiegħu biex il-Kummissjoni Ewropea tipproponi liġi Ewropea sax-xahar id-dieħel. Fix-xhur li għaddew, ġurnalisti Maltin spiċċaw vittmi ta' proċeduri legali minn entitajiet bħal Bank Pilatus u Henley & Partners f'ġurisdizzjonijiet barra minn Malta bħall-Istati Uniti permezz ta' prattiċi abbużivi u li huma ta' theddida għall-libertà tal-midja.